40 plejer magħżula minn aktar minn 60 applikant bdew l-isfida ta' 53 sija tal-logħob tal-volleyball bla waqfin b'risq id-dar tal-Providenza, maratona fl-MFCC li kienet inawgurata l-ħamis mill-President Miriam Spiteri de Bono illi qalet li dan l-appuntament annwali ġi flimkien ir-reżiljenza, l-istamina u fuq kollox il-qalb kbira tal-poplu. Spiteri de Bono fisret kif wara Providenza hemm il-qalb ta' poplu illi taf twennes u tħobb u ddeskriviet id-dar ta' Providenza bħala pilastru tal-ġid soċjali ta' pajjiżna għax din id-dar kienet minn ta' qoddim biex min għandu bżonn l-għajnuna jingħata dinjità. Id-direttur ta' dar ta' Providenza, Monsinjur Martin Mikallef, enfasizza li din il-maratona ta' 53 sija tal-logħob kontinwu hija xhieda ta' kif is-solidarjetà u l-isport jistgħu jingħaqdu biex jagħmlu differenza konkreta fil-ħajja ta' ħaddieħor u saħaq li s-solidarjetà tibda billi naraw lil persuna qabel kollox u nofrula l-appoġġ meħtieġ biex tgħix b'dinjità. U żied jgħid li d-dar tal-Providenza hija impenjata li tkompli tiżviluppa servizzi dejjem aktar personalizzati u bbażati fil-komunità. Father Martin irringrazzja lill-40 plejer, lill-volontieri, lill-BOV li hu l-isponsor ewlieni, lill-sponsors kollha, lill-medja, lill-MFCC u lil dawk kollha li jgħenu b'xi mod jew ieħor biex jagħmlu din il-maratona possibbli. U appella lil poplu Malti u Awċi biex permezz ta' din il-maratona ikompli appoġġja lid-dar tal-Providenza li teħtieġ madwar 8 miljun euro fis-sena biex tkompli twettaq il-missjoni tagħha. Il-maratona qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet ewlenin f'pajjiżna. Intant dawk li jżuru l-maratona fl-MFCC għandhom jistennew atmosfera sabiħa adattata għall-familja kollha. Bil-post il-ġdid joffri opportunità eċċellenti sabiex il-BOV Volleyball Marathon tilħaq livelli ġodda ta' suċċess. Apparti minn hekk, is-sibt fis-6:30 ta' filgħodu se ssir ġirja 5K li tibda minn ħdejn it-tinda tal-MFCC u kull parteċipant se jingħata midalja kommemorattiva maħduma apposta.